L-għola punt mibni f-pajizna, il-kopla tal-Knisja ċipretali ta' ħaddingli. Fl-aħħar jiem din il-kopla li qed jitfakkar il-50 sena mill-bini tagħha ġiet irrestawrata f'xogħol estensiv ta' tisbieħ li tant kien mixtieq u meħtieġ. Mal-manutenzjoni u tisbieħ tal-bini sar ukoll xogħol ta' duratura bid-deb u mużajk ġdid li nħadem fil-Belt ta' Venezia fl-Italja. Bħala parti minn dawn ix-xogħlijiet, intużat ukoll skema ta' kuluri taż-żebgħa li tixraq iżjed mal-bqija tal-Knisja. Fil-waqt li fl-aħħar ġimgħat ġiet installata sistema ġdida ta' dawl li se tkun qed tikkumplimenta l-prodott finali. Waqt li f'ħaddingli l-antiċipazzjoni u t-tħejjiet għal-festa f'tittalji moħra d-dejjin ġmielhom, tkellem magħna l-Arċipriet il-Kanunku David Farrugia dwar dan il-proġett u l-proċess twil li kien jinkludi. Aħna rajna li jsir konsolidament kemm tal-ġebel kif ukoll anki. Allura dorna anki naqra l-lat estern tagħha bħal da żmien sena fis-sajf ħsibna nduru il-lat estern li ma kienx hemm xi ħsara enormi għax kien qed diġà 10 snin ilu ingħatat dawra. Fuq ġewwa rajna li jsir iż-żebgħa ġdida u kien hemm diversi adattamenti anki x'kellhom isiru tiswija ta' xi partijiet mill-iskultura ta' fejn tiżmien iħalli tiegħu. Iskultura li kienet saret mill-kavallier Alfred Camilleri Cauchi. Aħna rajna li naraw li terġa' tiġi rinnovata anke mill-lat ta' żebgħa u fuq imbagħad li kellna l-biċċa innovattivi għal fuq li fil-lanterna fejn hemm l-Ispirtu Santu hemmhekk saret l-iskutella bil-mużajk biex turi ċ-ċentralità ta' din il-koppla li l-lanternija nistgħu ngħidu l-ogħla post mibni f'Malta. L-Arċipriet irringrazzja wkoll id-diversi persuni li ħadmu qatt jeħseb biex sar dan ix-xogħol, ħafna minnhom volontiera. Kif ukoll dawk kollha li għenu finanzjarjament. Saħaq iżda li dan il-proġett żgur ma kienx ikun possibbli mingħajr is-sosten tal-Fondi Ewropej li gawdit minnhom il-parroċċa ta' Ħaddingli. Bla dubju, in-nies tal-parroċċa li jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom imma b'dawk biss kieku ma naslux biex għamilna proġett bħal dan, kellna bżonn anke l-għajnuna tal-fondi mill-Gal Majestral u dawn għajnuna ħafna biex inkunu nistgħu intemmu anke dan il-proġett u ninawguraw propju f'dan il-jiem anke fejn qed niċċelebraw il-Festa ta' Santa Marija. Ringrazzjamenti bla dubju lin-nies kollha li taw il-kontribut kemm finanzjarju manki lil-ħaddiema kollha.